Għal ħafna jum il-miliet huwa jum ta' mistrieħ li jqattaw fil-kumpanija tal-familja u l-qraba tagħhom. Jum li forsi dak li jkun jaffordja jqum naqra iktar tard mis-soltu u jgawdi iktar is-sħana tas-sodda. Iżda l-ħadd ieħor il-25 ta' Diċembru huwa jum ta' ħidma normali fosthom il-forzi tas-sigurtà. Fis-7 ta' filgħodu beda x-xift ta' dawk li kienu xogħol fl-istazzjon tat-Tifitan nar f'Kordin u mill-ewwel beda t-tisjir. Dan hekk kif hija tradizzjoni li kull min ikun xogħol f'jum il-miliet isajru ikla bejniethom għal nofsinhar. L-uffiċjal tal-istazzjon Xavier Vella qal li minkejja dan il-mument kemm xejn rilassanti bejniethom, l-attenzjoni xorta tkun fuq l-esiġenzi tal-pajjiż. Anke bdejn nieqsin minn mal-familja, maħna xorta din gburin hawnhekk din għal-ħabar diplomati għal xi ħaġa xi emerġenzi li mħajsibuna, x'aħna m'għandniex restu off u festi. Għasa persi Zaħna kunu xogħol hawnhekk, u jidem jipprepara aħna xi ħaġa biex għadlu tal-festi bħallum il-miliet u nagħmlu xi ħaġa bejnietna hawnhekk u jalla għalana xejn għax ma tkunx l-ewwel darba nkun ħnaqbdu nieklu x'għandna mbagħad l-emerġenza dirbaħ fuq kollox. Numru ta' ħwienet ukoll fetħu għas-servizz ta' ħaddieħor fosthom diversi spiżeriji imxerdin madwar il-pajjiż. L-ispiżjara Kerim Vella Xiberras spjegat magħna li l-professjoni tagħhom tirrikjedi li tkun hemm għal min ikun bżonnok. Jiena I don't mind din li għal-professjoni tiegħi illum bil-prova u inti la dedikajt ħajtek għalhekk tittaħdem f'ġurnata bħallu. Aħna eżatt aħna mediċini u qed nitkellmu. Jiġifieri jaraw kanġlu, jaraw miftuħa. U b'turiżmu li kull ma jmur dejjem qiegħed jiżdied u jikser rekord wieħed wara l-ieħor, żgur li l-barranin li jinsabu f'pajjiżna f'dawn iż-żminijiet ikollhom bżonn it-trasport. Bix-xufiera tat-taxis lesti sabiex iwassluhom fejn ikollhom bżonn. Gejtu Grima spjega kif il-ħsieb tagħhom ikun fuq kif se jgawdu l-festi wara, mhux dakinhar stess. Għana xogħoltana jgħid jgħid il-festi ma nix irdu naħdmu bil-fors. Anzi dawn l-affarijiet nistennewhom biex naħdmu fihom. Isek tinsa l-familja, mbagħad tara wara x'inhu ġejju. Aħna dejjem naħsbu wara kan gawdu mal-familja mhux daw il-festi. U ma ħafna dawk li jaħsbu wkoll fl-eżis li m'għadhomx magħna. Biċ-ċimiterji jkunu miftuħa u l-bejja tal-fjuri lesti sabiex jaqdu lil min jixtieq jixtri l-fjuri. Mary Grace Bonavija spjegat li hemm bżonn li huma jarmaw għax ikunu ħafna dawk li fil-festi jiftakru f'dawk li ħallewna. Rridu narmaw minħabba dak li jkun jiġi bħala rigal tal-miliet jista' jtihom bukkett fjuri. U aħna rridu narmaw naħdmu xortax iktar ma tkun festali aħna rridu iktar nirdu ikun hemm ix-xogħol. U minkejja li dak li jkun jippreferi li fil-miliet ikun mal-qraba tiegħu tibqa' tirrenja l-pożittività. Kulħadd jawgura lil xulxin l-isbaħ xewqat.